Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern għandu pjanijiet fit-tul fis-settur tal-enerġija, iżda li żgur dawn ma jinkludux piżijiet fuq in-nies. Il-Prim Ministru kien qed iwieġeb domandi tal-ġurnalisti fil-jum li fih ħareġ rapport pożittiv tal-Fond Monetarju Internazzjonali, l-IMF, dwar pajjiżna, li ma' rapport ikkummenta wkoll dwar l-għajnuniet kbar fis-settur tal-enerġija u kif il-Gvern irid iħares lehom. Da żgur li għandna pjanijiet għat-tul imma dak il-pjanijiet ma jinkludux illi nixħtu l-piżijiet fuq in-nies. Dik kienet formula illi ħadmet li nagħtu sosten lin-nies u lin-negozji tagħna kull meta kien hemm bżonn u allura rridu nibqgħu naħdmu biex nagħtu dak is-sosten illi huwa meħtieġ. Il-Prim Ministru Robert Abela fakkar f'meta fi żminijiet oħra ngħidu aħna fl-2008 u fl-2009 u wara il-pajjiż applika politika ta' awsterità. Hemmhekk kellu riżultati li kienu katastrofiċi kemm fl-ekonomija, kemm fir-rata tal-qatt li telet il fuq u b'mod ġenerali fuq l-andament tal-ekonomija ta' pajjiżna.